Mindu twaqfet it-taqsima kontra l-vjolenza domestika daħlu mal-2300 rapport ta' vjolenza domestika u fil-qorti nħarġu 4900 akkuża relatati ma' dawn ir-rapporti. Dan skont numri li kiseb dan l-istazzjon fejn ingħata rendikont tan-numru ta' każijiet mindu twaqfet din it-taqsima f'Ottubru tal-2020. Fid-dawl ta' din ir-rata sinifikanti ta' rapporti ta' vjolenza domestika, One News tkellem mas-Supretendent Johan Fenek fih dan din it-taqsima fejn spjega l-ħidma tagħha. Huwa spjega kif it-taqsima ġiet magħmula b'tali mod li kull tip ta' għajnuna li jkollhom bżonn il-vittmi ta' vjolenza domestika jinsabu taħt saqaf wieħed. Tant li t-taqsima għandha kamra tfal sabiex il-vittmi ma jħallux tfal id-dar waqt ċirkostanzi diffiċli. Is-Supretendent Fenek qal li r-rata għolja ta' dawn ir-rapporti jista' jkollha diversi raġunijiet, b'waħda minnhom tkun il-pandemija, fejn il-ħin li l-koppji u l-familji qattaw flimkien kien itwal u allura l-probabilità ta' konflitt ikun ogħla. Fattur ieħor spjega Fenek kien l-aċċessibilità tal-għajnuna għall-vittmi. Din l-iskwadra speċjalizzata, jiġifieri naħseb jiena mindu waqqafna din l-iskwadra fis-sena 2020. Peress li hija skwadra speċjalizzata bin-nies trained għal apposta biex jidu daw ir-rapporti u biex investigaw daw it-tip ta' każi. Il-post fejniet u dak li jkun meta jiġi għamel rapport se jsib jiġifieri l-għajnuna kollha f'post wieħed, naħseb jiena jiffaċilita wieħed li jiffaċilita dak li jkun biex għamel rapport. Is-Supretendent Fenek għalaq b'appell għal kull minn xi darba jinsab taħt ċirkostanzi koroħ f'daru stess minħabba l-vjolenza domestika. Jiena l-appell li dejjem nagħmel huwa li wieħed m'għandu x'jaqta' qalbu biex jagħmel rapport. Wieħed m'għandu l-ebda dritt li jibqa' jbagħti fl-iskiet jew inkella jien naf iħossu jibża jew xi ħaġa. Għandna l-mezzi kollha biex ngħidu dak li jkun. Entitajiet u NGOs hawn ħafna kif qatt qabel Legal Aid Malta tal-Victim Support. U mbagħad hawn aħna. Jiġifieri jiena nemmen li l-akbar ostaklu hu meta wieħed jiġi biex jagħmel rapport.